Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal programm ieħor ta' Flusek. Għadna kif spiċċajna x-xahar ta' Ġunju għalhekk illum il-programm ser ikun dwar swieq finanzjarji internazzjonali u lokali. Naraw l-andament tagħhom. Il-mistiedna tagħna llum huma David Paceros u Colin Vella. Ser nibdew ma' David Paceros biex nitkellmu ftit fuq is-suq lokali. David, insellimlek. Nsellimlek. David, x'andament rajna fl-indiċi tas-suq tal-isma lokali matul Ġunju u anka forsi fl-ewwel 6 xhur tas-sena? Matul Ġunju l-indiċi niżel, l-indiċi lokali niżel b'1.3% u dan huwa il-5 xahar minn 6 fejn l-indiċi jirreġistraw tnaqqis fil-valur tagħhom. Kien l-uniku xahar li tela fil-valur huwa April fejn l-indiċi tela b'7.6%. Jekk naraw il-negozju li seħħ fl-isma, il-volum kien ta' bejn ieħor 1.7 miljun euro li huwa ftit l-istess volum li rajna f'Mejju, lat ta' tranzazzjonijiet 401 imqabbel ma' 470. Jiġifieri u rajna 22 mis-26 kumpaniji huma kwotati fuq il-Borża ta' Malta jaraw attività fl-isma tagħhom. Issa rigward l-isma li kienu dawk li marru tajjeb fil-valur dawk li forsi marru inqas. Ara tlieta biss irreġistraw gwadan fil-valur matul ix-xahar ta' Ġunju u dawn kienu il-PG li telgħu b'7.6%, il-MIDI ftit inqas minn 6% u l-MIA li telgħu 3.2%. U mbagħad kellek 14 il-kumpanija li rreġistraw tnaqqis fil-valur l-iktar li niżel kien il-Finbank niżel 15%, Lombard Bank 14.4%, il-Metserf ftit inqas minn 10% u għandek il-Plaza u l-Aristu Software li niżlu b'5.6% tnejn huma. U mbagħad kien hemm 9 kumpaniji li maraw l-ebda tibdil fil-prezz tal-isma tagħhom. Kien hemm sem ġdid li beda jiġi nnegozjat fuq il-Borża ta' Malta dan huwa Lifestar Insurance, nitkellmu fuq iktar tard, wara li f'Mejju rajna l-isma tal-Aristu il-preference shares jiġu kwotati fuq il-Borża ta' Malta. Ta' min isemmi il-Lifestar Holdings għalkemm għadhom kwotati fuq il-Borża ta' Malta l-isma tagħhom huwa sospiżi. Issa rigward is-suq tal-bonds u l-istoks tal-gvern, kif kien l-andament tagħhom? Pala negozju stocks tal-gvern rajna valur ta' 10 miljuni li qabel tajjeb ma' Mejju fejn rajna 6.7 miljuni u fid-dejn tal-kumpaniji kellna negozju ta' 5.3 miljun euro imqabbel ma' 15 miljun li rajna f'Mejju, ġifieri fil-kumpaniji fid-dejn tal-kumpaniji rajna tnaqqis fil-negozju. Rajna wkoll volatilità, speċjalment dak li għandu xi jaqsam prezzi ta' stocks tal-gvern li niżlu lejn l-aħħar tax-xahar ta' Ġunju. Issa, sabiex nitkellmu ftit fuq kumpaniji kwotati fuq il-Borża ta' Malta, matul Ġunju il-kumpanija Go PLC ħabbret il-bond il-ġdid li kien suċċess kbir. Tgħidilna ftit dwar dan? Ekku, il-Go li ħarġu l-bond ta' dejn jiġifieri 3.5% għal 10 snin. Ħarġu l-ammont tal-ħruġ kien ta' 60 miljun u kif għattint kien popolari ħafna u kien suċċess kbir. Għax huwa meqjus bħala plain vanilla bond. U ilna ma jkollna xi ħaġa jekk fejn investitur normali, investitur ta' triq, retail investor se tagħmar japplika mingħajr wisq komplikazzjonijiet. Il-60 miljun, 30 miljun minnhom, jiġifieri nofshom kienu qiegħda mal-financial intermediaries dak kienu mibjuwajn minn qabel. Il-30 miljun l-oħra għalihom applikaw 146 miljuni, kważi 4 darbit iktar mill-ammont. Allura kellhom jitnaqsu ħafna l-ammonti ta' dawk li applikaw, forsi kien hemm xi diżappunt hemmhekk. 20 miljun mit-30 li semmejna ingħataw lil preferred applicants u dawn kienu l-azzjonisti tal-Go u l-istaff u hemmhekk kulħadd ħa minimu ta' 2000 għal kull applikazzjoni u 25% ftit inqas 24.99 fil-fatt fil-mija tal-bqija u dawk li huma tal-General Public ħadu 1000 minimu ta' 1000 u mbagħad 7.8% fuq dawk. Li maċid bdow joddu mill-25 ta' Ġunju u jissej għandu jiġi il-negozjat il-ġimgħa d-dieħla. Se jagħmlu bil-flus il-Go 36 miljun minnhom se jħallsu lura d-dejn li għandhom mal-Bank Ewropew ta' Investiment, 20 miljun minnhom se għall-infiq kapitali bażikament netwerk ġdid u 3.2 miljun euro għal flus li dejn il-kumpanija għal general funding purposes tagħha.
David, bħalissa qed naraw ħafna kumpanija tiħabbru l-Financial Analysis Summary jew FAS fiex jikkonsisti din is-summary. U għaliex forsi tgħidilna għaliex huwa importanti għall-investituri? Dan huwa kollu parti mill-pjan ta' protezzjoni għall-investituri, ġviri ximdajiet ingorru li menx biżejjed protezzjoni u l-Financial Analyst Summary huwa maħsub apposta l-investituri żgħar, l-investitur ta' triq. Dan huwa rapport fil-qosor, mhuwiex qasir, ma mhuwiex twil, mhuwiex enċiklopedija bla dubju ta' xejn, dwar il-qagħda finanzjarja tal-kumpanija li għandha dejn tagħha f'idejn il-poplu, f'idejn il-pubbliku. Jitlesta minn konsulent finanzjarju imma huwa mħallas għaliha mill-kumpanija. Lan huwa li jipprovdi dokument li jinftiem tal-situazzjoni li jiftiem, eżatt, tal-kumpanija. Mela, fil-Financial Analyst Summary jitkellem dwar l-attività kummerċjali tal-kumpanija. ċimdejt li mhux naf, imma kumpanija mhuwiex l-oġġett biss li hija assoċjata magħha, jiġifieri jagħmlu ħafna iktar oħrajn, pereżempju tkellimna ftit qabel fuq il-Go. Jiġifieri il-Go apparti telefonija għandhom ħafna iktar servizzi u dan ikun miktub hemmhekk. Jitkellem min huma d-diretturi u l-impjegati li jsejħu key employees tal-kumpanija. L-assi li għandha l-kumpanija, il-profitti jew it-telf li għamlet il-kumpanija, hemm ukoll kliem dwar il-karta tal-bilanċ u l-likwidità tal-kumpanija u mbagħad forsi l-iktar importanti hemm qatt ta' ratios li juru kemm b'saħħitha finanzjarjament b'saħħitha jew le il-kumpanija. Fejn id-dejn hu meħruġ minn a special purpose vehicle, li hemm kumpanija li toħroġ id-dejn biss u mbagħad dak id-dejn irrodduh lill-kumpanija l-mother company tagħha, l-FAS joħroġ fuq il-kumpanija l-kbira tal-grupp jew ġeneralment ikun il-garantor. Huwa importanti ħafna li investitur li għandu investiment jew biħsiebu jinvesti f'dak id-dejn jaqra dar rapport. Jiġifieri hemm għax huwa intenzjonat għalih u jekk ma jaqraħx ħaddieħor se jkun qed jaqrah u jieħu deċiżjonijiet jekk jixtri jew ibih skont ma jkun qed jaqrah abbażi dak ir-rapport. Il-rapport huwa obbligatorju, ġifieri kull kumpanija trid hemm ċertu regoli jekk ikkwalifikaw jew le għaliha. Imma jekk ikkwalifikaw din il-kumpanija trid toħroġha bil-fors, jiġifieri il-prezzijiet ma jċaqalqux fix-xejn fis-suq, jiġifieri jekk prezz huwa tiela jew mnieżel hemm raġuni. U raġuni ġeneralment huwa xi ħadd li sar jaf ara fuq informazzjoni u qed jaġixxi fuq dik l-informazzjoni li ara. U huwa tarif li huwa available in the public domain. Issa fil-fatt ukoll diversi kumpaniji kienet ikollhom il-laqgħa annwali ġenerali tagħhom. Kien hemm xi kumpanija li forsi ħabbret xi informazzjoni importanti? Ara, fil-laqgħat tal-azzjonisti bħala regola ġenerali, l-aġenda tkun magħrufa minn qabel, jiġifieri jkun hemm preżentazzjoni, jiġifieri mhux se jkun hemm aħbar li tiġi announced biex ngħidu hekk fil-laqgħa għall-azzjonisti. U għalha importanti li nattendu da żminijiet meta isiru online, jiġifieri wieħed għandu jista' jipparteċipa fil-kumdita ta' daru, jiġifieri m'għandux għalfejn joqgħod jinqala. Jekk inti għandek investiment, jekk inti azzjonist ta' kumpanija, għandek sem, letteralment għandek sem fil-profitti u għandek sem fil-telf, u ma tmurx. Jew ma tattendix, jew ma taqrax, jew ma mod kapriċċjożament ma tipprovax tiskopri x'inhu qed jintqal. U żomm id-diretturi accountable f'dak il-laqgħat qed tonqos int, jiġifieri huwa importanti ħafna li wieħed jattendi u jeżerċita wkoll id-dritt tal-vot tiegħu. Ma ninsewx, jiġifieri forsi wieħed jgħid isma' jiena kull m'għandi 1000 sem. 60 miljun sem, jiena x'differenza tagħmel. Imma il-ftit ta' ħafna jeleġu d-diretturi, ftit ta' ħafna poġġi mistoqsijiet fej id-diretturi ikunu accountable għall-azzjonisti li fl-aħħar huma s-sidien tal-kumpanija skont il-percentaġġ tal-azzjonijiet li għandhom. Semmejta ftit qabel meta bdejna nitkellmu fuq l-indiċi u l-kumpaniji, il-kumpanija Lifestar ħarġet stqarrija dwar il-ħruġ tal-isma u l-bond ġdid tagħha. Tgħidilna ftit dwar dan. Mela tajb biex nistingu qed nitkellmu fuq il-Lifestar Insurance li hija kumpanija li ħarġet biex ngħidu hekk minn Lifestar Holdings. Lifestar Holdings palissa huma sospiżi l-isma tagħhom u l-ħsieb tagħhom huma li ma jibqgħux ikkwotati fuq il-Borza ta' Malta. Il-Lifestar Insurance ikkwotaw 18,500 sem fuq il-Borza ta' Malta bil-prezz ta' 54 ċentesmu. Dan ifisser il-valur tal-kumpanija tal-Lifestar Insurance huwa ta' bejwet u ieħor 35
miljun euro u ħarġu bond ġdid dan nbijaw fix-xahar ta' Ġunju 2.4 miljun euro bond ta' 4% li jitħallas lura jinfeda lura fil-10 snin oħra fl-2031. Il-kumpanija għandha li minn l-2026 jistgħu jixtruh lura u ħallsuh lura fil-verità. Rajna li l-azzjonisti tal-Lombard Bank ukoll approvaw il-bonus share issue. X'ġie approvat? Mela, il-Lombard Bank ekku taw sem wieħed għal kull 75 sem li kellhom dan huwa bonus issue, jiġifieri ġew moħluqa ftit inqas minn 590,000 sem ġdid li nataw lill-azzjonisti pro rata. Ovvjament il-prezz jiċċaqlaq biex jirrifletti dan il-distribuzzjoni. L-isma ingħataw lill-azzjonisti fuq il-kotba fit-23 ta' Ġunju. Kumpanija oħra l-Plaza Center ħarġet sqarrija dwar ix-xiri tal-isma tagħha. Tgħidilna ftit dwar dan? Ekku fil-fatt il-xiri huwa tal-bonds tagħhom. Il-Plaza kellhom programm biex jixtru lura id-dejn tagħhom li għandhom fil-suq dak huwa 3.9% li jinfeda fl-2026, ma rnexxilhomx jixtru kollu u l-offerta kienet qed tiskadi fl-aħħar ta' Ġunju. Allura ġeddowa sal-aħħar ta' Settembru il-prezz li l-kumpanija lesta li tixtri lura l-bonds tagħha huwa bil-104.5%. Ovvjament jekk ikun hemm xi ħadd li lest li bihom ipoġġihom fuq is-suq u l-kumpanija tkun qed tixtri. Grazzi ħafna David ta' dik l-update interessanti fuq is-suq lokali. Ħanamlu waqfa qasira ta' ftit minuti għar-riklami ibqgħu magħna.